Il-qorti ma sabiċ ħatja u liberat li 3 persuni li kienu mixlija li żammew kontra il-volontà tagħhom u sekwestraw lil 4 ġurnalisti wara konferenza tal-aħbarijiet li kienet saret f'Kastilja fis-sigħat bikrin tad-29 ta' Novembru li għadda. Floti tas-sentenza tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud kiteb mod ċar lill-prosekuzzjoni li ddefendiet lill-ġurnalisti Monika Ġus, Miguel Angela Xwireb, Julian Bonnici u Paul Caruana Galizja naqset milli tipprova il-każ. Il-qorti qalet li kien hemm aktar minn bieb wieħed minn fejn persuna setet toħroġ. Saħqet li mill-filmat li ġibdu l-ġurnalisti fosthom tal-RTK u tal-Lavin Malta, xi ħadd fetaħ il-bieb minn barra u għalhekk jidher li l-kontroll tal-bieb ma kienx minn ġewwa. Issemma wkoll kif wieħed minn dawk akkużati li sakkar il-ġurnalisti ġewwa derbit waħda fil-but u l-oħra fuq il-pum tal-bieb u ma kienx qed juża forza biex iżomm il-bieb magħluq. Il-Maġistrat qal li persuna oħra li ġiet akkużata b'sekwestru kienet f'kuntatt ma' Paul Caruana Galizja iżda ma tidirx tagħmel manuvri biex iżomm il-bieb magħluq. Il-qorti qalet li mix-xhieda li nstemet ma jirriżultax li ntużat xi forza fil-konfront tal-ġurnalisti u li l-ġurnalisti ma teħdilhom l-ebda apparat tant li setgħu jibqgħu jirrapportaw dak li kien għaddej wara l-konferenza tal-aħbarijiet. Il-qorti qalet li x'ħin infetaħ il-bieb jidher kulħadd ħireġ, inkluż il-persuni akkużati li sakru l-ġurnalisti u bekk żviluppat sitwazzjoni free for all. F'dik li tista' tiġi interpretata bħala ċanfira u ċamata lil midja li ssejjaħ lilha nnifisha bħala indipendenti, il-qorti qalet li meta wieħed imur f'post u x'mistieden jew le jew biex iwettaq xi ħidma ma jistax jippretendi li jieħu l-kontroll tal-binja. Għalhekk mix-xhieda prodotta l-qorti tħoss li ma jistax jingħati li kien hemm arrest, detenzjoni jew sekwestru illegali. Għall-imputati deru l-avukati Charlon Guder, Ramona Attard u Matthew Xwireb. Intant ftit tal-jimilu l-midja tal-Partit Nazzjonalista ingħatat premju mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fuq filmat li nġibet fuq dan il-każ li tal-impressjoni li l-ġurnalisti sakru ġewwa kontra l-volontà tagħhom f'Kastilja. Ġurnalist in kwistjoni tal-Lavin Malta li ġiet anki f'dan l-allegat każ ta' sekwestru li issa l-qorti sabet li ma kienx minnu ukoll ingħata ġieħ permezz ta' premju mill-IGM. L-istess IGM kien ħareġ ikkundanna l-allegat qatt ta' sekwestru fuq il-ġurnalisti li issa istituzzjoni indipendenti bħalma l-qorti sabet li ma kien minnu xejn.